Meta kompla jinstema l-każ dwar iż-żewġ siġġijiet żejda li qed jgħid li għandu jingħata l-Partit Nazzjonalista fil-Parlament, fl-awla tal-qorti reġgħet spikkat il-preżenza tal-Kap tal-Oppożizzjoni Busuttil. Preżenza li fi kliem avukati ta' esperjenza li tkellmu ma' One News hija waħda mhux tas-soltu u tista' tkun interpretata bħala waħda maħsuba biex possibilment tagħmel pressjoni indiretta fuq il-qorti. Dan fid-dawl li Busuttil mhuwiex biss il-Kap tal-Partit Nazzjonalista iżda għandu wkoll kariga kostituzzjonali bħala Kap tal-Oppożizzjoni. Jekk xejn il-Partit Nazzjonalista huwa rappreżentat mill-avukati tiegħu, is-Segretarju Ġenerali u dawk il-kandidati u deputati li għandhom interess dirett fil-każ, sostnew l-avukati li tkellmu magħna. Huma komplew jistaqsu jekk dan huwiex mod biex Busuttil jipprova jibgħat xi messaġġ lill-qorti. U qalulna li fil-passat nies ta' karigi kostituzzjonali għoljin dejjem adottaw prudenza u kawtela fl-għażla tal-preżenza tagħhom fil-qorti, sakemm mhux imsejħa biex jiġdu. Mhux magħruf għaliex Busuttil għażel li jibdel din il-prassi, għalilna avukat ta' esperjenza. Quddiem l-imħallef Lorraine Xkembri Orland ismieħ tal-kawża is-sok tal-erba' filgħodu, fejn il-Partit Laburista, irrappreżentat mid-deputat mexxej Tony Abela u l-avukat Pawlu Lija, kompla jressaq il-provi tiegħu. Xaġa li għandu jkompli jagħmel fid-29 ta' Jannar meta f'dik is-seduta tal-Partit Laburista jagħmel il-konklużjonijiet tal-provi tiegħu. Il-kawża li qed tinstema' quddiem l-imħallef Xkembri Orland hija dik li ġiet deċiża diġà mill-ewwel qorti, ppreseduta mill-imħallef Jacqueline Padovani Grima. Fid-deċiżjoni li kienet tat l-imħallef Padovani Grima qalet li l-Partit Nazzjonalista kellu jingħata żewġ siġġijiet oħra fil-Parlament minħabba żball tal-Kummissjoni Elettorali. Dan minkejja li d-differenza ta' siġġijiet tirrifletti d-differenza fil-voti bejn il-partiti fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Eventwalment dik is-sentenza ġiet iddikjarata nulla mill-Qorti Kostituzzjonali wara li leqet argument imressaq mill-Partit Laburista, dak li l-partit kellu jkun parti mill-kawża. Għaldaqstant il-każ reġa' mar lura quddiem il-prim awla tal-Qorti Ċivili biex jinstema' mill-ġdid.